il-ġejjini ta' Times allura x'inhu għax il-print media ovvjament iktar ma jmur inqas qed tiġi kkun smata. Il-Times fejn sejra. L-ironija llum John hija Plus nixtieq inżid ma' dik il-fatt illi jiena u inti tnejn nafu li l-advertising illum m'għadux faċli, qatt ma kien faċli għandna l-advertising. Imma l-advertising qed isir dejjem iktar diffiċli. Illum l-ironija John hija li għandna iżjed arreja minn qatt qabel fl-istorja tagħna. Illum il-Times of Malta jarawha fuq il-website bejn 100,000 u 110,000 persuna kuljum. Views ikonna fuq 500,000 kuljum. Ġifieri website hija fenomenali. Meta nkellem edituri barra ngħidulhom il-figuri jgħidu li ħannina dinja kien nixtieq għandi dat-tip. Ġifieri qatt tinsiex din hija gazzetta ta' design sena fl-aħħar mill-aħħar. Ma jima ta' fuq il-management jgħidulhom ara daw il-figuri jgħidu li hija mara l-advertising f'sej. Kollu sejjer Facebook u hemm mod biex inbidlu il-modell u qed jinbidel il-sales team tagħna jipprova jbiddel il-modell tal-advertising qiegħed imma titoqgħod attent ħafna għax int għandek bej sponsored content, ġifieri xi ħadd jista' jakkużawni jgħidu għandek sponsored content ta' dak it-tali ministru dak il-korrott. Jiena dawk il-sponsored content sakemm hemm xi ħaġa legali li jaħsbu s-sales jien laqas naraħ is-sales content. Apposta biex mi ma neġiex influenzat biex għal xi storja oħra. Aħna ġieli konna ġieli ċempilek xaħat għalek isma' jien għadni kif infaqt aħba 5,000 euro magħhom. Żgur, John, żgur issi. Jien ngħidu ġejt ngħidlek. Mhux ovvja. Dika xi ħaġa differenti. Ġifieri aħna spiċċajna darba minnhom f'sitwazzjoni skizofrenika fejn xi ħadd għamel sponsored content half a page u fuqha storja kontrih. Ġifieri daqshekk ma nkunux nafu. Imma ovvjament ħadd isbiex taqlaħħa. Nies jgħidulek ara qed jixtri Times dak kif xtara Keith Kembri fil-passat. Ġifieri you just have to grin and bear it and just do what you think is right. Jien dejjem nibqa' nemmen li tagħmel dak li huwa fl-interess pubbliku, dak li huwa fl-interess ta' li tkapaċi ġib bidla speċjalment pożittiva soċjali u ma nħalli l-ħadd ukoll jinqada bina wkoll. Imma il-medja ħadd tibqa' hemmhekk kif nafuha jekk ma ninbidlux bħala ġurnalisti tradizzjonali, we're signing our death warrant. We're writing ourselves out of a job. Intu kol palissa tagħmel podcast għax podcast sarin jekk within a year kapaċi tidħol, all right, semmejtlek l-ewwel AI product fej notebook LM, all right, fej jiena literalment nimwaddablu PDF file u jagħmlu li f'podcast bejnietna qed nitkellmu f'5 minuti jkun lest. Ma dak bla video. M'għandux is-sex appeal kollu li hawn bħalissa fuq din il-mejda ta' Herman Greco John Malli. Jgħaddu 6 xhur oħra John u jkun bil-video u jkun ħafna isbaħ minnek u minni. Sorry. Find it hard to believe. Mela, tlaqna?